L-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista se jkun qed iniedi skeda ġdida wara ħidma kbira li saret fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew biex l-istazzjon ikun imġedded. Ħabbar dan iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications Pier Portelli meta kien qed jiġi intervistat fil-programm Net Live. Bdejna fuq il-ħidma tagħna fuq x'hemm bżonn isir fir-radju. U nista' ngħid li fit-2 ta' Lulju tibda l-iskeda ġdida, issa ir-radio huwa medium illi kiber mhux niżel, waqt li forsi nistgħu ngħidu li s-social media tieħu over media oħra, ir-radio anke minħabba l-problema kbira tat traffiku kiber u mhux kien. Meta qabbel l-udjenzi tar-radju fl-2003 mal-udjenzi tal-lum Pier Portelli nota tnaqqis kbir fl-udjenzi. Udjenzi magħmula kważi esklusivament minn persuni li jilħqu l-età ta' 60 sena. Aħna waqt li rridu żgur ir-radju tagħna jkompli jitkellem u jikkomunika ma' dawn in-nies, però ma jistax ikun li ninsew lill-oħrajn kollha. Ma jistax ikun nibqgħu niċkienu u nitkellmu man-nazzjonalisti ma' dawk li huma il-fuq minn 60 mhux għax ma jimx mill-oħrajn ta' ma hemm ftit ħafna. Ma jistax ikun nibqgħu nħallu dan l-ispazju u aħna ma nikkomunikawx ma' dawn in-nies. Pier Portelli ħabbar li l-ħin iddedikat għad-diskussjonijiet fuq ir-radju se jkun qed jiżdied flimkien ma' ideat u inizjattivi ġodda. U nista' ngħid millum ukoll li t-talba l-kbira li ilhom jagħmlulna is-semmija tagħna biex il-ħin tad-diskussjoni fuq ir-radio jikber dik se nagħmluha wkoll mill-ewwel. Jiġifieri min xtaq illi il-programm tal-5 jitwal sejjer jitwal dak il-programm. Ħandaħlu vuċijiet ġodda, ħandaħlu ideat ġodda, però mhux se narmu l-ħadd. Pier Portelli żied li fuq kollox l-istazzjon tar-radju se jkun qed jingħata libsa ġdida. Nixtiequ wkoll illi l-image tagħna tkun waħda corporate, ġifieri ikonna image identità unita illi inti mhux smajt jew rajt u tieħu impressjonijiet differenti kważi qishom stazzjonijiet differenti, imma għandna bżonn illi jkollna identità unita b'marketing qawwi u b'saħħtu biex inwasslu il-messaġġ tagħna. It-tibdil fl-istazzjon tar-radju qed jaħbad mal-20 anniversarju mill-ftuħ ta' Net Television. Stess intervista, iċ-Chairman Eżekuttiv tkellem ukoll dwar Net Television fejn qal li għalkemm l-iskeda ta' Ottubru hija l-iktar waħda importanti, fis-sajf se jkun hemm xi żidiet fosthom programm tas-sajf minn ħdejn il-baħar u programm ġdid li se jkun qed jagħti ħarsa lejn l-20 sena ta' Net Television. Pier Portelli temm jappella għall-appoġġ minn dawk li għandhom għal qalbhom l-interess tal-Partit Nazzjonalista u l-midja tal-partit.